Il-Bord tal-Awtorità tal-Ippjanar approva b'mod unanimu il-proġett tal-Junction tal-Imsejda li se jsir mill-Aġenzija Infrastructure Malta. Din id-deċiżjoni ttieħdet il-ħamis b'10 voti favur u ħadd kontra. Dan il-proġett se jaqqad triq il-Marina, triq il-Witt tal-Imsejda ma' triq Mikil Anton Vassalli, kif ukoll it-tisjieħ ta' numru ta' junctions li jinsabu fl-inħawi u li jagħtu minn u lejn il-Gżira ta' Sliema u ta' Xbiex. Dan il-proġett se jkun qed jelimina wkoll it-traffic lights eżistenti u dawn jinbidlu fi flyovers, blan ikun li tiżdied l-effiċjenza u l-kapaċità ta' din l-arterja f'pajjiżna. Skont il-pjanijiet ta' Infrastructure Malta, dan il-proġett se jinkludi wkoll parkeġġ għal midvettura imsaqqaf panelli fotovoltaiċi waqt li se jitħawlu aktar siġar u pjanti madwar il-monument tal-ħaddiem u se ssir pjazza ta' 2200 metru kwadru. Apparti minn hekk se jsir kanal tal-ilma b'tul ta' 300 metru u se jkun qed jifforma parti minn pjan biex jiġu evitati l-arar. Dan il-proġett se jsir b'investiment ta' 18 miljun euro u se jwassal għal tnaqqis ta' ħin fit-traffiku b'40% għal min jagħmel użu miż-żona filwaqt li 60% tal-proġett kollu se jagħti spazju pubbliku għal residenti u dawk li jiffrekwentaw l-akwati. F'Awwissu li għadda l-Aġenzija tal-Gvern ippubblikat it-tender għal dan il-proġett li se jinkludi fih danu perjodu ta' xahar snin favur l-operat u l-manutenzjoni tal-proġett.